Stħarriġ tal-NSO juru li f'pajjiżna wieħed minn kull 5 tfal jew żgħażagħ sa 17-il sena huma f'riskju ta' faqar. Dan ifisser li pajjiżna għandu iżjed minn 16,000 tarbija tfal jew żgħażagħ f'riskju tal-faqar. Dawk kollha li jgħixu f'familja fejn id-dħul huwa inqas minn 6,000 euro fis-sena huma meqjusa li huma f'riskju tal-faqar. Skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, f'pajjiżna b'kollox hemm iżjed minn 61,000 li jgħixu f'riskju ta' faqar. Sentejn ilu id-dħul medju ta' nofs il-familji Maltin Wawċin kien ta' ftit anqas minn 10,000 euro fis-sena. 2/3 ta' tfal f'familja fejn ħadd ma jaħdem huma fir-riskju tal-faqar. Fl-istess ħin, kważi 6 minn kull 10 tfal li jgħixu ma' ġenitur wieħed li żjed mal-om huma wkoll f'riskju ta' faqar. It-tfal fir-riskju tal-faqar qed jgħixu f'familji li jsibuha diffiċli ħafna biex ilaħqu mal-għoli tal-ħajja. Huma wkoll il-familji fejn l-iżjed jsibuha diffiċli jieklu laħam, ħut, ħaxix jew frott mill-inqas 3 darbit fil-ġimgħa. Dawn l-istess familji m'għandhomx flus biex jagħtu vaganza imqar ta' ġimgħa lil uliedhom.